Aktar reazzjonijiet għal programm ta' ċittadinanza b'investiment mibdul. Kienet Farrugia tkellem f'isem Finance Malta li ħadet sehem f'diskussjonijiet sabiex jinbidel il-programm ta' ċittadinanza. Qal l-iskema hija attrajenti għal dawk imħajra li jiksbu ċittadinanza Maltija. Għandha tkun skema li tkun attrajenti għal min irid japplika biex jikkonsidra investiment fil-pajjiż li eventwalment ukoll jiġbed ċittadinanza. F'intervista ma' One News, Kienet Farrugia spjega kif Finance Malta pparteċipat f'diskussjonijiet għax din l-iskema hija opportunità unika li se tkun qed tippromovi lil pajjiżna lil minn xtutna. U aħna kull inizjattiva li tippromovi l-Malta fl-isfond jew ieħor nipparteċipaw fiha. Farrugia żied jgħid li l-iskema riveduta se tkun qed toħloq bilanċ bejn l-investiment dirett u l-investiment indirett. Bilanċ bejn investiment dirett u indirett. Investiment dirett ovvjament huwa l-investiment fil-proprjetà, tajjeb. Ix-xiri tal-proprjetà jew fil-ferra skont għal imur l-individu. Kif ukoll l-investiment li jsir f'istrumenti finanzjarji li ħajdeċidi l-gvern li hemm indikazzjoni li jkunu bonds jew forsi jisfru jsiru nefx investimenti oħrajn. U mbagħad għandek l-indirett li ħajmur fil-Economic and Social Development Fund. Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment għandu potenzjal ta' €1 biljun.